L-erba tal-21 ġimgħa matul is-sena, sena 1. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew, kapitlu 23, versi minn 27 sa 32. Ħażin għalikom, intom il-kittiba u l-Farizej, u ċuħ boħra. Qiskom oqbra imbajda, minn barra jidru sbieħ, u minn ġewwa mimlija għadam tal-mejtin u kull xorta taħmiċ. Ekk intom, minn barra tidru tassew ġusti qudiem il-bnedmin, waqt li minn ġewwa kolkom ipokrisija u ħażen. Ħażin għalikom, intom il-kittiba u l-Farizej, u ċuħ boħra. Intom tibnu l-oqbra lill-profeti, iżżejnu il-monumenti tal-ġusti, u tgħidu, kieku konna fi żmien missirijietna, ma konniex nissieħbu magħhom u nxerdu demm il-profeti. U bekk weħidkom tagħtu xhieda li intom uliet il-qattila tal-profeti. Mela issa komplu sal-aħħar dak li bdew missirijietkom. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Kif jista' wieħed ikejjel u jiġġudika t-tajjeb? Il-profeta Isaija kien ipprofetizza li l-Messija ma jiġġudikax skont ma jidher fl-għajnejn u ma jagħtix sentenza skont ma jisma', iżda jiġġudika l-imsejknin skont il-ġustizzja u jagħti sentenza skont is-sewwa lill-fqajrin tal-art. Din insibuha fil-ktieb ta' Isaija kapitlu 11, versi minn 3 sa 4. Ġesu, il-Messija, li fuqu Isaija kien ħabbar, iċanfar lil kapijiet reliġjużi ta' żmienu tal-li kienu nies qarrieqa u jqarqu bl-oħrajn, l-aktar b'dawk innoċenti. Kienu juru wiċċ bieħor quddiem in-nies u kienu jagħmlu kollox għal għajn in-nies. Kienu juru għal wiċċ in-nies li kellhom qima lejn il-profeti maqtula minn min fil-passat oppona il-messaġġ tagħhom, billi bnewlhom oqbra imma fl-istess waqt huma stess kienu jopponu il-messaġġ tal-istess iben ta' Alla, hekk li jagħlqu widnejhom għall-kelma tiegħu. Huma maċċettawx lill-Messija għaliex qlubhom kienu qiebsa u tqal biex jisimgħu il-kelma ta' Alla. Huma llum li biss li jistgħu jirċievu l-erf u l-għarfien ta' Alla. L-Ispirtu Santu u dejjem lest li jġeddet l-imħuħ u l-qlub tagħna u biex jimlina bil-paċi, bil-ferħ u bit-tjubija tas-saltna ta' Alla. Inti toss il-kelma ta' Alla f'qalbek u toqgħod għaliha biża' qaddis u bqima. Mulej, dawwa lil qalbi bil-erf tiegħek u għallimni triqatek. Imlini bl-ispirtu tiegħek ħalli nħobb dak li tħobb int u nobdi kemmtek bla riservi. Għażiża Ommi Marija, int li lqajt bil-ferħ il-kelma ta' Alla mibgħuta lilek mill-Anġlu Gabriel u bekk tnislet fik il-kelma inkarnata, Ġesu. Għallimni nilqa bl-istess mod il-kelma ta' Alla biex jien ukoll inwellet f'qalbi lil Ġesu biex jibqa' miegħi dejjem. Amen.